Il-passiġġieri li jagħmlu użu mit-trasport pubbliku se jibda jkollhom aċċess għal Wi-Fi b'xejn fuq 50 karozza tal-linja. Dan hekk kif tnieda l-proġett Travel Made Easy. Is-servizz tal-Wi-Fi jinsab installat fuq 50 karozza tal-linja, b'ħut iservu rotot lejn l-Isptar Mater Dei u l-Università ta' Malta. Is-servizz tal-Wi-Fi ġie installat fuq karozzi tal-linja b'rotot popolari madwar Malta, ir-rotta interna tal-Belt Valletta u żewġ vetturi f'Għawdex. Il-General Manager tal-kumpanija Malta Public Transport Konrad Pule qal li wara li jiġi evalwat is-servizz sal-aħħar tas-sena s-servizz tal-Wi-Fi se jkun installat fuq il-karozzi tal-linja kollha. Is-sistema hija għal kulħadd, any bus user, m'għandek bżonn tagħmel xejn li ovvjament taċċetta terms and conditions u tillogja fiha u għandek free Wi-Fi fuq il-buses kollha. Is-servizz tal-Wi-Fi b'xejn fuq il-karozza tal-linja kienet miżura tal-budget imwiegħda fil-manifest elettorali bilan il-passiġġiera jkollhom l-aqwa servizz matul il-vjaġġ tagħhom. Il-Ministru għat-Trasporti Imborġ qal li dan il-proġett ta' Wi-Fi b'xejn huwa frott kollaborazzjoni bejn Transport Malta u l-Malta Public Transport. Il-Ministru Borġ fakkar fl-inizjattivi li ttieħdu sabiex il-pubbliku jitħajjar juża aktar it-trasport pubbliku. Fosthom l-iskema ta' trasport pubbliku b'xejn għaż-żgħażagħ kollha ta' bejn is-16 u l-20 sena. Skema li bdiet f'Jannar ta' din is-sena u li minna din jibbenefikaw 28,000 żagħżugħ u żagħżugħa. Aħna qed naħdmu se nkomplu naħdmu sabiex inneħħu il-bottlenecks u sfidi oħrajn li joħolqu konġestjoni tat traffiku, però huwa kruċjali li nkomplu investu fis-servizz tat trasport pubbliku.